Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbarat ta' proposti elettorali għal qasam ta' diżabilità u għall-laqdiet volontarji. Fi żjara fiċ-ċentru Inspire f'Marsa Scala, Dr. Abela qal li dan iċ-ċentru qed iwessa s-servizzi tiegħu u hawnhekk irrefera ċ-ċentru Stabs li se jkun sostnut mill-Gvern u fondi Ewropej. Spjega li dan hu post ta' 8,000 metru kwadru biex il-persuni b'diżabilità jitħejjew għad-dinja tax-xogħol. Ma dan il-proġett it-tieni wieħed. Dak fuq in-naħa tax-xelluk tiegħi issa illi permezz tiegħu il-fondazzjoni ser toħloq l-ewwel faċilità ta' park illi huwa multisensory. Park sħiħ multisensory illi għal darb'oħra minn Komunità Malta se nallokaw numru sostanzjali ta' miljuni ta' euro biex nagħtu l-aqwa lil persuni li għandhom diżabilità. Għal-mistoqsija ta' TVM News, il-Prim Ministru qal il-park li se jiġi amministrat minn Project Green se jiswa madwar 4.2 miljun euro. Tenna l-proposta li daw kollha taħt 18 sena b'diżabilità jew neurodiverġenti jingħataw terapija b'xejn. Għalli ma' din dawn bejn 18 u 23 sena se jingħataw 1,000 euro fis-sena għat-terapija. Tħabbar ukoll Individual Support Plan fejn persuni b'diżabilità minn 23 sena l fuq jingħataw appoġġ finanzjarju mill-Gvern biex jgħixu b'dinjità. Fl-istess waqt il-Carers Grant għal dawk li jidħsibu li b'diżabilità se jirdoppja biex jiġi ekwivalenti għal paga minima waqt li l-età tal-uliet għal dan il-benefiċċju se togħla għal 23 sena. Tkellem dwar il-volontarjat u qal il-Gvern salva 15 il-soċjetà mużikali minn żgumbrament b'investiment ta' 30 miljun euro. Qal li din l-għajnuna se tkompli tingħata flimkien ma' għajnuna lill-laqda każini tal-banda biex tirrinova l-binja tagħha. Ippropona wkoll jiġu simplifikat il-ħruġ tal-permessi għall-attivitajiet tal-festi u l-lob tan-nar. Qal ukoll li se jitressaq fil-Parlament abbozz biex ikun hemm kategoriji differenti ta' qdiet volontarji u biex toqsilhom il-burokrazija. Dr. Abela qal il-Gvern se jkompli jgħin biex ikollhom post fejn joperaw waqdiet li ma jużawx proprjetajiet tal-Gvern se jirċievu għajnuna biex ikopru spess għall-kera jew xiri, iżda mhux biss. L-inċentiv għalhekk relatat mal-kontijiet tad-dawl u l-ilma li bħalissa jottal dak il-VOs illi jaħdmu fis-settur tal-annimali u fis-settur tad-diżabilità issa se nestenduh għall-laqdiet volontarji kollha. Spjega li servizz pubbliku diġà għandu sistema l-ħaddiema f'organizzazzjonijiet volontarji u l-Gvern qed jipproponi li jsiru arranġamenti biex dawn il-ħaddiema jaħdmu f'qdiet volontarji għal numru ta' ġranet minn flok full-time. Dwar l-iskema Youth Volunteer Overseas, Dr. Abela qal li l-għajnuna li tingħata liż-żgħażagħ se titla' 30 euro kuljum. Propost li jingħata wkoll servizz ta' konsulenza b'xejn biex għaqdiet japplikaw għal fondi Ewropej u jiddaħħal taħriġ bażiku dwar is-saħħa u s-sigurtà biex l-għaqdiet ikunu jistgħu iwettqu proġetti kbar.